Previżjonijiet ta' min joqgħod fuqhom qed jantiċipaw li t-tort tal-inkompetenza tal-Gvern tal-Prim Ministru Joseph Muscat Malta se tieħu ma' 300 miljun euro inqas fondi għalija għal perjodu bejn l-2021 u l-2027. Żvelat dan il-Gazzetta Il-Mument fil-ħarġa tal-Ħadd l-aħħar pakkett finanzjarju negozjat mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi fl-2013 għal perjodu 2014-2020 kien ta' 1000 miljun euro. Issa il-previżjonijiet juru li grazzi għall-inkompetenza fin-negozjati tal-Gvern Malti pajjiżna jista' jispiċċa jieħu ma' 700 miljun euro biss, jiġifieri ma' 300 miljun inqas. Fid-dawl ta' dawn l-antiċipazzjonijiet li indikaw li Malta tista' tieħu ma' 30% anqas fi flus għal proġetti tagħha. Ta' min jgħid li fl-ewwel pakkett finanzjarju negozjat għal Malta fi żmien l-eks Prim Ministru Edi Fenekadami, Malta kienet tibbenefikat xejn inqas minn 855 miljun għaż żmien bejn l-2007 u l-2014. Din iċ-ċifra l-eks Prim Ministru Nazzjonalista Lawrence Gonzi kien żieda għal 1000 miljun għal perjodu 2014-2020. Jekk dan iseħħ dan ikun ifisser il-poplu joħroġ tellif għaliex se jkun qed jikseb għal pajjiżna l-ar pakkett finanzjarju possibbli fid-dawl taż-żewġ pakketti finanzjarji diġà miksuba għal pajjiżna minn Edi Fenekadami u Lawrence Gonzi rispettivament. Dan il-falliment tal-Prim Ministru Joseph Muscat se jkun qed jispikka ferm aktar fid-dawl tal-fatt li pajjiżi oħrajn Ewropej se jkollhom il-pakkett finanzjarju tagħhom imsaħħa fuq dak li kisbu preċedentement. Pajjiżi bħal Greċja, il-Portugal u r-Rumanija qed jissemmew li se jkollhom il-pakkett tagħhom imsaħħa u fl-istess kuriduri ta' Brussell isem Malta f'dan ir-rigward qed jissemma bħala isem tellif. Diġà is-Segretarju Parlamentari għall-Affarijiet Ewropej Aron Farrugia ta' fil-jiem li għaddew indikazzjoni ċara tal-falliment ta' Gvern ta' Muscat fis-sens li l-Gvern mhux se jirnexxielu jinnegozja pakkett finanzjarju tajjeb għal pajjiżna. Dwar dan kollu l-mument ħal-kummenti ta' David Agius, il-Viċi Kap Nazzjonalista għall-Affarijiet tal-Parlament, li qal li f'dan il-mument diffiċli għall-Gvern Malti, Joseph Muscat m'għandux jibrilla fis-supervja iżda jdur fuq min għandu l-kuntatti u l-esperjenza fosthom il-Partit Nazzjonalista biex il-Gvern ikun mejjun iġib l-aħjar u l-aqwa pakkett finanzjarju possibbli għal pajjiżna.